Ferba maratoni tal-ġbir tal-fondi li saru fi żminijiet tal-festi inġabru kważi 7,200,000 euro. L-aħħar maratona tal-ġbir ta' fondi li saret fi żmien tal-festi kienet bris id-Dar tal-Providenza. F'din il-maratona annwali fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida nġabru kważi 1,500,000 euro. Fit-tmiem din il-maratona, id-direttur tad-Dar tal-Providenza Don Martin Mikallef qal li din is-somma sabiħa se tgħin lil 115 resident li huma parti mill-komunità tad-Dar tal-Providenza. Huwa rringrazzja lil poplu talli għal darb'oħra kien ġeneruż ma' din id-dar. Bħas-soltu l-akbar ġabra li saret fost dawn l-4 maratoni ġbir ta' fondi kienet l-istrina l-għada tal-miliet. Fis-27 edizzjoni ta' din il-maratona annwali inġabru ftit aktar minn 5 miljun euro. F'din il-maratona ta' 12 sija bejn nofsinhar u nofs il-lejl inġabru fondi bris il-Malta Community Chest Fund. Fit-tmiem din il-maratona l-President ta' Malta George Vella esprima s-sodisfazzjon għal din is-somma fenomenali li turi l-qalb kbira tal-poplu. F'maratona ta' ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista li saret fil-11 ta' Diċembru fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista inġabru aktar minn 500,000 euro. Fit-tmiem din il-maratona l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela flimkien mal-amministrazzjoni tal-partit irringrazzjaw lil dawk kollha li taw siemhom sabiex ikompli jissaħħaħ il-Partit Laburista biex jibni pajjiż fejn kulħadd jista' jaspira għal futur aħjar u jikseb dak li jaspira għalih. Il-Partit Nazzjonalista wkoll organizza maratona li fiha ġabar madwar 161,000 euro.